One News huwa infurmat l-ispezzjonijiet li saru kmieni s-sibt filgħodu f'Buġibba u f'San Pawl il-Baħar mill-Pulizija bl-assistenza tas-servizzi tad-detenzjoni waslu biex se jiġu rripatrijati lejn il-pajjiż tal-oriġini tagħhom 23 persuna mill-Ghana, mill-Mali u min-Niġerja. Minn dawn it-23, 22 huma irġiel u waħda hija mara. Waqt l-ispezzjonijiet il-Pulizija tkellmu ma' diversi nies ta' nazzjonalitajiet differenti. L-ispezzjonijiet saru fit-toroq fuq stages tal-karozzi tal-linja, kif ukoll f'residenzi fejn instab li joqogħdu diversi individwi ta' nazzjonalità barranija u l-Pulizija analizzat jekk fost oħrajn kienux fil-possess ta' dokumenti validi biex jirrisjedu f'pajjiżna. Matul dawn it-tfittxijiet il-Pulizija arrestat lil dawn il-persuni wara l-instab li fost oħrajn kienu qed joqogħdu Malta mingħajr id-dokumentazzjoni neċessarja, b'dokumentazzjoni skaduta jew b'mod irregolari. B'mod immedjat issa jibda l-proċess biex dawn il-persuni ma jibqgħux f'pajjiżna. Dawn l-operazzjonijiet spissi huma parti minn sensiela ta' inizjattivi maħsuba biex jiġġieldu l-immigrazzjoni irregolari bħala parti minn strateġija mibnija fuq il-prevenzjoni, ir-ritorn u r-rilokazzjoni. Inizjattivi bħal tas-sibt filgħodu għandhom lan li jibagħtu messaġġ ċar li wieħed irid josserva l-liġijiet tal-pajjiż, inkluż fil-mod kif wieħed għandu jidħol f'pajjiżna.